L-opinjonista tal-establishment u ħaten Beppe Fenek Adami Kevin Kassar sejjaħ lill-Prim Ministru Robert Abela bħala vili. F'artiklu fuq il-ġurnal The Malta Independent on Sunday huwa kiteb li Dr. Abela huwa persuna li mhux kapaċi jikkontrolla l-sienu, huwa persuna infantili u partiġan. Fl-artiklu ta' opinjoni Kassar ipprova jerġa' jqajjem l-istorja vvintata li mexxew il-medja nazzjonalista li pruvaw jgħidu li Anton Refalo kellu kuntatt mal-kap tal-mafja Totorina. Dan meta Rina ilu snin twal mejjet u anki kien arrestat madwar 30 sen ilu. Skont Kassar meta l-Prim Ministru tenna li Rina tħalla jkun f'Malta u fawdex minn gvern nazzjonalista, huwa kien qiegħed jgħid imbarazz ma jagħmilx sens dan għax skont Luis Gallia ċaħat li dan seħħ. Dan l-aħħar Luis Gallia reġa' beda jidher f'attivitajiet nazzjonalisti kif l-establishment reġa' ħakem lil Elix Borch. Ħaten Beppe Fenek Adami sostna li bil-gideb tiegħu Dr. Abela jixbaħ lil Viktor Orban u sostna li bħalu Dr. Abela dalwaqt jitneħħa minn Prim Ministru. Kassar attakka qatta bla ħabel lill-Ministru Anton Refalo fejn irrepeta l-akkużi bla ebda bażi li għamlu l-ġurnalisti Taljani li ma' ġurnalisti fil-passat kienu għamlu akkużi fuq pajjiżna li mbagħad kellhom jiġħdu u jirtiraw għax kienu kompletament folozz. Huwa ċar li l-establishment nazzjonalista qiegħed jirrikorri għal forzi kollha biex jimmina għal darb'oħra lil pajjiżna. Kassar għal darb'oħra attakka lil Ricky Caruana wara li aktar kmieni din is-sena kien se jaħlu semi litterat issa qal li minnu tistenna livell ta' vilta.